Bil-liġi dwar l-Unjoni Ċivili li qed iressaq il-Gvern, koppji omosesswali mhux se jkunu esklużi milli jaddottaw tfal, iżda kull applikazzjoni tiġi studjata minn psikoloġi u professjonisti. Il-liġi tqis l-interess ta' tfal bħala l-interess primarju u għalhekk kull applikazzjoni għall-adozzjoni issir minn min issir tiġi studjata ħalli jiġi salvagwardjat dan l-interess. Llum il-ġurnata persuna single tista' tadotta tkun tal-iem orjentazzjoni sesswali tkun. Dan iwassal f'sitwazzjoni fejn persuna omosesswali minflok tgħid li qiegħda f'relazzjoni omosesswali tiddikjara li single u tapplika xorta biex tadotta. Dwar din il-kwistjoni Lawrence Gonzi f'intervista qabel l-elezzjoni kien qalek. L-esperti għandhom jgħidu x'inhu l-aħjar interess ta' tfal mingħajr preġudizzju ta' xejn, mingħajr ma jeliminaw l-ebda option u mbagħad tittieħed deċiżjoni fl-aħjar interess tagħhom. U naħseb hekk għandu jkunu jidher minn dak li qed nifhem illi m'hemmx il-pożizzjoni tal-kap tal-Oppozizzjoni u l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista jidhru li huma simili għal xulxin. L-interess tat tfal illi għandu jiddetermina x'għandu jsir. Ma' The Sunday Times, Simon Busuttil qal li Kumitat Parlamentari jrid jistudja l-impatt soċjali li tneħħi sitwazzjoni ta' diskriminazzjoni kontra koppji omosesswali. Din id-dikjarazzjoni ta' Simon Busuttil tfisser li qed jieħu pass lura u ħafna aktar konservattiv mill-pożizzjoni ħafna aktar realistika li kien ħal Lawrence Gonzi. Il-pożizzjoni ta' Lawrence Gonzi dwar id-dritt li koppji omosesswali ma jkunux esklużi milli japplikaw għall-adozzjoni qabel magħha Joseph Muscat. Il-Gvern jaqbel li għandha ssir analiżi individwali ta' kull każ u d-deċiżjoni titħalla fidejn l-esperti u mhux fidejn il-politiċi. Li qed jipproponi Simon Busuttil huwa kollox differenti għaliex dan qed jgħid li għandu jsir studju wieħed ġenerali biex abbażi tiegħu jiġu deċiżi kwalunkwe każ ta' adozzjoni. B'hekk il-liġi kif proposta mill-Gvern tneħħi d-diskriminazzjoni għabażi ta' orjentazzjoni sessuali għaliex koppja tkun tal-iem orjentazzjoni sesswali tkun l-ewwel trid tgħaddi minn proċess ta' evalwazzjoni qabel tadotta.